Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn kull ġimgħa niltaqgħu ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum imissli niltaqgħu ma' Paul Zara u s-silta li se naqraw hija mit-traduzzjoni tiegħu ta' romanz ta' Marcel Proust. Paul Zara twieled fl-1960 u għaleb għal Malti bosta xogħlijiet tal-letteratura Franċiża fosthom Molni Twil ta' Alain Fournier, Id-dar tal-qattus bir-rakketta fidu ta' Balzac, Salambo ta' Gustave Flaubert li bih rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija ta' traduzzjoni fl-2015 u bosta oħrajn. Illum ser naqraw mit-traduzzjoni tiegħu ta' La Recherche chez Swann u t-titlu bil-Malti hu Għat-tfittxija ta' żmien mitluf mix-xaqliba ta' dar Swann Combré li fl-2017 rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija ta' traduzzjoni. Dan hu romanz fi 3 partijiet u parti minn sensiela ta' 7 romanzi li nkitbu fuq medda ta' 28 sena bl-isem ġeneriku À la recherche du temps perdu. Ngħaddu issa għall-qari tas-silta. Diġà għaddew bosta snin li minn Combré dak kollu li ma kellux x'jaqsam mat-teatru u d-dram tal-irqat tiegħi ma kienx għadu jeżisti għalija meta f'jum tax-xitwa hekk kif kont dieħel lura d-dar, ommi iju taran inħoss il-bart ipproponiet li nieħu għal kontrarju ta' kif kont imdorri ftit te. Għall-ewwel irrifjutajt u ma nafx għaliex bdilt femti. Batet biex iġibu wieħed minn dawk il-kejkijiet osra u smin imsejħin Petit Madeleine li donnom kienu msawrin fil-molluska skanalata ta' Arzella ta' San Ġagbu. U malajr b'mod mekkaniku makus mill-ġurnata ta' swit il-qalb u mill-perspettiva ta' għada mnikta, ressaqt lejn xuftejja il-kuċċarina ta' te li fija kont ħallejt tirtab biċċa mill-Madeleine. Iżda f'dak il-mument stess li fih il-bela mħalta mal-biċċiet tal-kejk misset mas-saqaf ta' ħalqi, inħsat, attent għal dak li kien qed iseħħ b'mod straordinarju ġo fija. Pjaċir delizzjuż kien invadini, iżolat, mingħajr il-ħil tal-kaġun tiegħu. Kien f'ħin bla waqt irrendieli t-taqlib tal-ħajja indifferenti, id-diżastri tagħha inoffensivi, il-qosor tagħha illużorju, bl-istess mod li topera l-imħabba, iju timlini b'essenza prezzjuża. Jew pjuttost dik l-essenza ma kienx fija, kienet jien innifsi. Kont waqaft inħossni medjokri, kontingenti, mortali. Min fejn kien seta' ġini dan il-ferħ setani? Kont qed inħoss li kien marbut mat-toma tat-tew tal-kejk, iżda li kien jgħaddiha b'mod infinit, ma setax ikun tal-istess natura. Min fejn kien ġej? X'kien ifisser? Fejn nintuwixxih? Nixrob it-tieni bella li fija ma nsib xejn aktar mill-ewwel waħda. It-tielet li ħallit li ftit inqas mit-tieni waħda. U l-waqt li nieqaf, is-seħer tax-xarba maġika derqet jonqos. Jidher ċar li l-verità li qed infittex mhix fih, iżda fija. Ajjima fija, iżda ma kienx jafa, u ma jistax ħlif jirrepeti b'mod indefinit, banqas u banqas qawwa din l-istess testimonjanza li ma nafx ninterpreta, u li nixtieq tal-anqas nista' nerġa' nistaqsija u nsiba mill-ġdid intatta għad-dispożizzjoni tiegħi f'dan il-ħin għal kjarifika deċiżiva. Inpoġġi t-tazza u ndur lejn ħsiebi. Jeħtieġ li hu jsib il-verità. Iżda kif? Inċertezza serja. Kull darba li l-ħsieb iħoss lilu nnifsu maqbus minnu nnifsu. Meta hu il-fittix huwa għalenija għal kollox mal-pajjiż oskur li fih jeħtieġlu jfittex u li fih l-erf tiegħu mhux se jiswilu għal xejn. Jfittex. Mhux biss. Joħloq. Jinsab quddiem xi ħaġa li għadha mhix u li hu biss jista' jsawwar, imbagħad idaħħalha fin-nebħ tiegħu. U mill-ġdid nibda nistaqsi li nnifsi x'seta' kien dan l-istat mhux magħruf li ma kien qed iwassal ebda prova loġika iżda l-evidenza tal-feliċità tar-realtà tiegħu li qudiema l-oħrajn kienu jgħibu. Nixtieq nipprova nġelu jitfaċċa mill-ġdid. Immur lura biħsiebi għall-mument li fih ħadd l-ewwel kuċċarina te. Sibt mill-ġdid l-istess stat mingħajr kjarifika ġdida. Nitlob lil ħsiebi jagħmel sforz ieħor u biex iġib lura għal darb'oħra s-sensazzjoni li kienet qed taħrab. U biex xejn ma jkisser il-ħeffa li bija sejjer jipprova jaħtafa mill-ġdid, inneħi kull ostaklu, kull idea barranija, natti widnejja u l-attenzjoni tiegħi mill-ħsejjes tal-kamra l-oħra. Iżda jien nħoss moħħi jgħejja mingħajr ma jirnexxielu. Nisforzah għal kontrarju jagħmel din id-diżattenzjoni li kont qed nirrifjutalu biex jaħseb f'ħaġa oħra, biex jiġbor lilu nnifsu qabel tentattiv suprem. Imbagħad għat-tieni darba noħloq vojt qudiemu. Inpoġġi qudiemu it-toma għada riċenti ta' dik l-ewwel bela.
u nħoss tinħasad ġo fija xi ħaġa li tixtieq titħarrek, li kienet sa tixtieq tola, xi ħaġa li kellha tinqalala l-ankra minn fond. Ma nafx x'inhi, iżda din tila bil-mod. Inħoss ir-reżistenza u nisma' l-ħoss tad-distanzi maqsumin. U dik kienet silta minn qatfiċċija ta' żmien mitluf mix-xaqliba ta' Darswan Combre. Issa nistieden lil Paul Zara jiġi hawnhekk. Kif inti Paul? Mhux ħażin tajjeb. Grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-istedina tiegħek. Grazzi. Mela, l-ewwel mistoqsija, Paul. Għaliex Proust? U għaliex għażilti titraduċi dan il-ktieb partikolari? X'valur tħoss li jġib miegħu dan ix-xogħol? Temmen li huwa importanti li l-qarrej Malti ikun jista' jaqra lil Proust bil-Malti flok eżempju f'traduzzjoni għall-Ingliżi u għat-Taljan, żewġ lingwi li l-qarreja Maltin ġeneralment kapaċi jaqraw bihom tajjeb ħafna? L-għażla tiegħi li nittraduċi lil Proust kienet waħda pjuttost diffiċli li nagħmel, għax ovvjament peress li jiena mitħla tal-letteratura Franċiża naf li Proust huwa wieħed mill-iktar awturi diffiċli li jeżistu li x-xogħol tagħhom inkiteb bil-Franċiż. Proust huwa l-awtur li jagħlaq is-seklu 19. Ġifieri jagħlaq it-tradizzjoni ta' rumanziera Franċiżi tas-seklu 19 u jiftaħ il-bieb għal-rumanziera Franċiżi tas-seklu 20. Il-ktieb La Recherche huwa magħmul minn 7 volumi fil-fatt, kif qed inti tajjeb fil-introduzzjoni. U Ducat de Chassewan huwa l-ewwel wieħed minn dawn is-7 volumi. Biex traduċejthom indirettament mingħajr ma kont konxu tagħha, indunajt waqt li qed nitraduċi illi il-mod li jiena adattajt it-traduzzjoni tiegħi, pereżempju bdejt Balzac u mbagħad komplejt Flaubert u mbagħad l-Alain Fournier, kien indirettament proċess inkonxju min-naħa tiegħi. Li ħaj wasalni għal Proust. Għaliex meta taqra lil Proust induna kemm hu għandu għalkemm huwa oriġinali u għal kollox, xorta għandu l-influenza tal-kittieba li ġew qablu. Pereżempju, Proust kien jammira ħafna lil Balzac pereżempju fix-xogħlijiet tiegħu. Però raġuni oħra li btil Prousti biex nipprova li il-Malti huwa kapaċi, huwa flessibbli, il-lingwa Maltija hija flessibbli biżejjed li taħkem dak l-istil li ħafna jqusuh kważi impossibbli li jiġi tradott. Tajjeb. Dan ix-xogħol inkiteb f'perjodu partikolari ħafna, it-Tielet Repubblika Franċiża, żmien ta' instabilità soċjali u politika, ta' konflitti bejn il-klassijiet, ta' nuqqas ta' mobilità soċjali u ta' mistoqsijiet minn imħuħ liberali fuq l-irwol tal-istat, ir-reliġjon, etc. Kemm sibta diffiċli żżomm ħaj l-ispirtu, l-atmosfera, il-kultura tal-epoka li fiha nkiteb dan il-ktieb? Fil-fatt, Proust jgħix f'dik il-parti li nsejħula bil-Franċiż la Belle Époque. Hija l-epoka li bdiet wara il-Franco Prussian War u intemmet ftit qabel il-gwerra, l-ewwel gwerra dinjija, meta waqgħet l-ewwel gwerra dinjija. Kien perjodu ta' żmien fejn għandek taqlib sħiħ mhux biss politiku u storiku, kien hemm taqlib ukoll soċjali u ta' innovazzjonijiet. Pereżempju, kien għadu qed jiġi żviluppat telefon pereżempju. Għandek il-karozzi kienu għadhom qegħdin jiġu jintużaw għall-ewwel darba fis-setting f'Pariġi pereżempju. F'Pariġi, jekk tara films ta' dak il-perjodu tinduna kemm il-ħajja kienet differenti milli kienet illum. Meta taqra r-rumanz ta' Proust tinduna li hu jirnexxielu jaqbad dik il-perjodu tas-soċjetà Franċiża, però l-iktar fil-klassi għolja Franċiża ma jaqbadix ma jagħmilx analiżi Proust tal-klassi l-baxxa Franċiża bħalma jagħmel Émile Zola. Émile Zola qabad l-spektrum tal-soċjetà Franċiża u ħoloq ir-Rougon Macquart, il-sensiela ta' romanzi ta' Rougon Macquart, li Proust ma daħalx f'dik li pjuttost Proust għamel analiżi tal-aristokrazija li kienet waslet fl-aħħar tagħha fi Franza u tal-dik il-burġważi li aħna nassoċjaw mal-kultura Franċiża wara r-Rivoluzzjoni Franċiża. Ġifieri Proust fil-romanz tiegħu jiffoka l-iktar fuq minn lat soċjali fuq dik il-parti dik il-faxxa tas-soċjetà Franċiża.
Naħseb li hu qabada sew bħala vera sew fil-romanz tiegħu. Però f'Combre, ovvjament, billi hija l-ewwel parti tal-recherche, din il-soċjetà li qed nitkellmu fuqha kienet għadha mhux qed tinħass fir-romanz. Dik tinħass iktar tard meta jibda jellabora fuq id-disappunti li kellu hu, pereżempju beda kien hemm id-Dreyfus case, u kun disappuntat għax ovvjament il-ħbib tiegħu aristokratiċi kienu kontra l-lut pjuttost milli favur dik li kienet ġustizzja vis-à-vis il-Dreyfus li kien intbat f'Devil's Island intortament Vordieri. U bekk wassal il-Proust Vordieri li jizbijat mis-soċjetà tiegħu stess, is-soċjetà li kien jiffrekwenta. Ma ninsewx li Proust kien ġej minn familja senjura, kien ekwivalenti, kien miljonarju dak iż-żmien, Vordieri minn familja miljonarja. U kien jiffrekwenta dawn iċ-ċrieki ta' aristokrazija u ta' nies ta' klassi għolja, illi meta mbagħad ħarġet din il-polemika politika li qaspet il-Franza fit-tnejn prattikament. Kien tant diżappuntat mill-ħbib tiegħu li kellu li minħabba raġunijiet ovvjament kważi xovinisti ma ridux jammettu li Dreyfus kien qiegħed jiġi akkużat intortament. Li irtira u ma baqax jitħallat kważi mas-soċjetà. U spiċċa baqa' issakluda ruħu jikteb ir-romanz u jgħidha kultant ħares is-soċjetà b'mod teleskopika, mit-teleskopju li ħares mill-bogħod u mbagħad jitfa' l-personaġġi taħt il-lenti tal-mikroskopju. Ġifieri hemm dik l-avviġġanament fil-approċċ tiegħu. Naddu għatjet mistoqsija, il-kitba ta' Proust miex waħda faċli. L-awtur għandu stil ta' kitba kompless, inventiv. Jagħmel użu minn sentenzi twal fejn is-sinifikat ta' dak li qed jikteb jinkixef biss hekk kif tingħaqad is-sentenza. Barra minn hekk dan ix-xogħol mhuwiex nieqes mill-metafori u mis-simboliżmu. Bla dubju hemm sfidi kbar għat-traduttur. X'soluzzjonijiet sibt biex teleb dawn l-isfidi? Bada titraduċi xogħol letterarju hija l ħaġa titlaq minna li jekk jista' jkun tagħmel replika tax-xogħol eżatt kif inhu fl-oriġinal. Ma tistax inti toqgħod tilab u tadatta l-emmulaw għas sempliċement biex tissemplifika high-tech bħala traduttur u telimina ċertu problemi. Tista' tagħmel hekk trid, imma għalija jiena mhix il-mod li tavviċina traduzzjoni. Ovvjament Proust huwa għandu strutturi ta' sentenzi interminabbli biex titraduċihom. Il-problema beda tiġi il-problema li kollok bażikament mhux li titraduċi metafora jew li titraduċi s-simbolizmu fih innifsu. Il-problema hija meta inti għandek fil-Malti, pereżempju, nomi li jkunu kollettivi li jibdlu il-ġeneru, fil-Malti tkun fil-kelma nom fil-maskil u fil-Franċiż isiba fil-feminin. U inti beda tibdel mbagħad f'dawk is-sentenzi twal tittoqgħod tissegwi eżatt fejn iridu jinbidlu in-nomi u kif iridu jiġu adattati l-aġġettivi mal. Mhux faċli għax ma tinti għandek sentenzi li kważi ikunu twal paġna sħiħa. Jaf jibda jintużaw il-pronomi li jibda jirreferu għal nomi li inti tibda titħawat eżattament għalli ma minnhom qiegħed issir referenza. Ġifieri bada tiġi biex traduċi mhux taqbad ġieli biex niftaħar partikolarment paragrafu partikolari. Għamilt il-mara kienet Brussell. Telqet minn Brussell u qed nistenna kemm tasal Malta fuq il-flajt tagħha, u bad nitraduċi dal-paragrafu biex nipprova nispiċċah, waslet jew il-paragrafu għandu ma għamiltux. Daw dik ta' minn 3 sigħat tilab ma biċċa paragrafu biex nitraduċih. It-temi anzi li esplora Proust f'dan ix-xogħol huma n-natura tal-ħin u l-poter tal-memorja. Il-kittib Bergot huwa referenza għal filosofu Henri Bergson li kien jemmen li l-ħin aktar mill-sekwenza lineari ta' momenti huwa fil-fatt konfluenza ta' momenti u esperjenzi differenti. L-aktar xena famuża mill-kittib kollu hija dik meta it-toma ta' kejk tieħu lil Marcel lura lejn Combre u t-tfulija tiegħu. X'in il-viżjoni tiegħek dwar is-sens ta' ħin u memorja? Tħoss li l-qari u traduzzjoni ta' dan ix-xogħol ta' Proust biddillek il-mod kif tħares lejn memorji u tifkiriet minn high-tech stess? Effettivament, dik hija naħseb waħda mill-iktar mistoqsijiet importanti li wieħed jista' jagħmel dwar Proust. Kif hu jista' jibdel il-ħajja tal-qarrej tiegħu. Semmejt il-Bergot, fil-fatt
Bergot kien wieħed mill-filosofi Franċiżi li kien prova jagħti spjegazzjoni tal-ħin u għalkemm Proust kien jaf li Bergot għax kien miżżewweġ il-kuġina ta' Proust u li kellu kuntatt miegħu, però Proust dejjem jgħid li hu kif jittekilja żmien m'għandux jaqsam xejn ma' kif Bergot iħares lejn il-kunċett ta' żmien. Proust jitħadded dwar il-memorja involontarja. Ġifieri hemm żewġ tipi ta' memorja għal Proust. Dik il-memorja li hija volontarja, li jiena pereżempju qed naħseb fuq xi ħaġa deliberatament rid naħseb fuq x'għamilt il-bieraħ pereżempju, jew nkellem dik li sejħilha l-memorja involontarja. Bħalma huwa l-każ tal-Madlen daħal xappapa fl-ilma aw fit-te u qed kif bada jduqa daw tilajn il-ħsibijiet. Li għall-ewwel ma bdejx jinduna bihom. Fil-fatt hekk isemmi l-ankra, inqalat isa ankra. L-ankra inqalat ovvjament mill-profondità ta' ruħu biex ngħidu hekk, li kien qed tittalla dawk il-ħsibijiet li mbagħad jiżviluppahom fil-komplement tar-romanz. Għal Proust hija kardinali l-idea illi il-bniedem jinbidel kontinwatament. Il-jien qed jitkellem issa mhuwiex il-jien ta' 2 minuti ilu, għasib wara kemm huwa il-jien ta' dak li għadda 20 sen ilu jew jiena 40 sen ilu. Jiġifieri aħna qegħdin fil-proċess li l-personalità tagħna tinbidel. U jekk rridu naqbdu verament il-passat, hija bil-memorja involontarja li naslu biex narġgħu nsibu il-passat tagħna. Fil-fatt Proust jemmen illi ma jeżistix kważi inqas il-preżent, jeżisti biss il-passat. Il-futur ma jeżistix għax ovvjament għadu ma sarx. Il-preżent qed ngħixu fil-mument partikolari issa li kif tispiċċa nitkellem ġa jkun għadda, allora x'ikun baqa' mill-eżistenza tal-bniedem hija il-passat tiegħu. U biex inti ssib dik l-eżistenza, il-memorja involontarja hija l-iktar ħaġa li tista' tirrikrejalek dik l-esperjenzi tal-passat. Hija daqsxejn komplessa, però waħda mill-affarijiet li ovvjament il-qarrej taqra l-Proust mhux qed taqra rumanz komuni, taqra l-Proust tinteraġixxi miegħu. U rumanz tinteraġixxi fis-sens li għax inti tista' tifhmu l-ewwel, ikun preżuntuż min jgħid li rajt il-Proust u fimtu mill-ewwel. Jiġifieri wara li tkun rajtu, jekk inti tkun vera trid tapprofondixxi u tara f'eżatt xi sarra f'Proust, titkompli taqra tagħmel follow-up billi taqra kritika, tara kif ġin analizzat. Ġifieri hija xi ħaġa kontinwa biex ngħidlek. Mhix ħaġa rajt storja, ħadd gost biha, għalaqt il-ktieb tfajtu fuq l-iskaf ġajt sibt ktieb ieħor biex taqra storja oħra. Proust huwa xi ħaġa li tista' tibqa' tgħixha, hawn min jiftaħ il-Proust filgħodu, jaqra paragrafu u joqgħod jimmedita x'hemm kif jista' jinterpreta dak il-paragrafu. Interessanti ħafna. Tajb, issa hawnhekk għandna ftit kodba fuq il-mejda, tgħidilna xi ħaġa dwarhom? Dak huma ovvjament jiena bdejt dis-sensiela nsejħilha kollezzjoni traduzzjonijiet bil-letterarji. Għax l-intenzjoni tiegħi hija li jekk jista' jkun naqleb kemm jista' jkun kodba mill-letteratura Franċiża għal Malti. Ovvjament l-ewwel ktieb li traduċejt Molni Twil kien ġie ppubblikat minn Faraxa, ġifieri dak m'għandux jaqsam mal-kolluzzjoni. U dak kien l-ewwel ktieb li ġie ppubblikat minn Faraxa. Imbagħad iddeċidejt li nibda nagħmel din il-kollezzjoni. Ir-raġuni bdejt bada kont Franza nistudja l-Franċiż u għamilt il-masters fil-Franċiż, speċjalizzajt fil-letteratura u il-kapillantatur kien wieħed mill-kodba li trattajt fit-teżi tiegħi tal-Franċiż li kont ippreżentajt. Imbagħad għandek Salambo li huwa ovvjament ktieb storiku mibni fuq dak li jgħid Polibju dwar il-gwerra punika, wara l-gwerra punika, meta spiċċat l-ewwel gwerra punika, fejn kien hemm rewwixta tal-merċinarji kontra Kartaġni. Fil-fatt hemmhekk hemm referenza f'Salambo Flaubert jagħmel referenza għat-Tempju ta' Għawdex pereżempju, fejn hu jibni t-Tempju ta' Tanit, l-Alla Tanit, f'Kartaġni, fuq il-ġgantija, parti minnu hija inkorporata l-idea li ħa Flaubert tal-ġgantija meta kien għadda Malta dam xi jumejn fit-triqtu lejn il-Lebanon biex ikompli jirriċerka ħalli jkun jista' jikteb ir-rumanz. Balzac ovvjament għandi l-ktib liħor ta' Balzac. Huwa tal-qattus bir-rakketta fidu, dak huwa
long short story li Balzac kiteb Vordieri u l-istudjajta wkoll bada qed nagħmel l-istudji tiegħi. Jiena minn Balzac huwa Balzac huwa dak li fetaħ is-seklu 19 ir-romanz fi Franza beda pratikament Balzac fis-seklu 19, Balzac mid-żgħir u laħaq kiteb 90 romanz. 90, ġifieri issa dawn it-tnejn huma tnejn mill-iktar osra, ġifieri. Però ma jfisser xejn għax inti beda għandek romanz tal-istess awtur, l-awtur kont juża l-istess stil ta' kitba. Ġifieri mhux it-tiknes tal-ktieb tagħmel id-diffikultà, huwa l-istil tal-awtur, ġifieri. U jien nemmen ukoll il-letteratura Maltija tista' tiggwadanja ħafna bit-traduzzjonijiet letterarji barranin, għax dawn huma awturi kbar li daħlu tekniki ġodda fil-mod ta' kitba, kif għandha ssir il-kitba. Lingwi kbar bħall-Ingliż, pereżempju, il-Ġermaniż u Italjan mill-ewwel jaqilbu xogħlijiet ta' awturi ewlenin. Ġifieri aħna Malta għadna ovvjament lura x'għadha ma sa xejn kif qed ngħid Balzac għandu 90 biċċa xogħol u din għadhom kull ma saru tnejn li għamilt jiena Vordieri. U jiena nemmen il-Malti jistaqna biex xogħlijiet letterarji ta' valur. Dawn huma xogħlijiet klassiċi, pereżempju Marcel Proust mhux xogħol letterarju Franċiż biss, huwa xogħol universali, huwa xogħol dinji li appartjeni għall-umanità, mhux xi ħaġa. Ovvjament il-medium kien bil-Franċiż, imma x-xogħol tiegħu huwa universali f'termini ta' żmien u termini ta' ġeografija, Vordieri. Paul, wasalna fit-tmiem din l-intervista, grazzi ħafna tal-li ġejt u sam l-sibiet tiegħek magħna. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla għall-programm ieħor ta' Wiċċ in Wiċċ.